George Malija huwa kittieb u artist li f'ħafna minn xogħlijietu ġabar iż-żewġ snajja flimkien permezz tal-comics. Malija qasam magħna xi ħsibijiet dwar il-kuluri li jagħti lill-kliem u l-kliem li jagħti kulur lill-istampi tiegħu. Għadu ma ħsibx li anke dawk kollha li jistudjaw il-comics fid-dinja li rnexxilhom jiddefinixxu il-comics. Ħafna provaw ta' vordieri. Jien l-ewwel wieħed fatt illi tal-aħħar snin qed nikteb ktieb fejn analizza appuntu l-mod kif l-artisti tal-comics jgħidu storja. Il-comic x'inhu? Il-comic huwa kliem u stampi. Imma mhux biss. L-istampi jirrakkuntaw storja, mela għandek dik li ngħidu narrattiva sekwenzjali, mela sequential narrative, mela l-istejjer qishom qed tara film imma mingħajr il-kontinwità. Sadantant il-kliem jgħinu lill-istampi u kultant l-istampi jgħinu lill-kliem. Mela huwa ġeneru ibridu biex ngħid hekk sewwa. Tnejn flimkien huma mgħaqudin f'mod kważi nista' ngħid simbiotiku, mela li jixorbu xulxin. Kien hemm vordieri minn Penja Comics fil-bidu nies bħal Joe Malija li ma ġiex minni, dak li kien l-iktar magħruf għad-Denfil pereżempju jew għal-Ġrajiet Malta sewwa. Kien għamel set ta' comic strips fil-gazzetti illi eventwalment Viktor Fenek kien adattom flimkien miegħu għal Comics Atar, il-rewixxa tal-Isira pereżempju, Ġan Mari u oħrajn. Jiena naħseb li kont wieħed minn tal-ewwel li kont bdejt impenġi l-comics li huma direttament comics, fodi magħmulin comic strips, comic books xogħol, fodi li attwalment impenġina għall-faċċata, mhux impenġin bħala comic strip li mbagħad qatta'hom biċ-ċin biex tagħmelhom dik. Naħseb biex ngħid il-perjodu tad-deb tal-comic f'Malta kienu l-ewwel 5 snin ta' snin 80. Meta konna ħriġna, jien kont flimkien ma' Ray Vassallo u oħrajn, konna ħriġna l-avventura, kull ma rnexxilna noħorġu 2, għalkemm it-tielet wieħed kien lest mbagħad konna tlifna biex ngħidik dak li kien qiegħed jissussidjah u l-artwork baqa' l-istamperija, ma tlifnieh. Konna ħriġna l-comic li jien kont editur tiegħu flimkien ma' Joe Farrugia, Trevor Zara u oħrajn, illi konna ħriġna 9 issues u l-istess ħasra kien sejr tajjeb ħafna, konna noħorġu wieħed kull 15. Kien comic stil biex ngħidlek Ingliż hekk u konna daħħalna ammont kbir ta' talent veru tajjeb fil-comic, nies bħal Mikil Gallia, Victor Police, Joe Farrugia, tant oħrajn li kollha għamlu xogħol veru tajjeb. Sewwa, imma li mill-ġdid kellna problema ta' distribuzzjoni u waqafna fin-numru 9. Jien kelli comic strip li jisimha il-Adron Rev, gazzetta li mbagħad ħriġta b'forma ta' ktieb illi jista' jkun huwa l-ewwel graphic novel biex ngħidlek fil-format tagħha illi ħarġet fil-Malti. Nies bħal Joe Farrugia kellu sensiela wkoll fil-gazzetti filosofika jisimha Kismet. Kien hemm ħafna attività ta' dan tip. Il-Comics Atar ovvjament li Viktor Fenek kien editjah u li jien it-tielet wieħed kien tiegħi li kont għamiltu apposta għalih. Ta' kollu fl-ewwel 5 snin ta' snin 80. Mbagħad minn dak iż-żmien speċi ta' kien hemm l-all aħna tqisu tlifna l-interess, sama grupp ta' żgħażagħ bdew jagħmlu konferenzi fuq il-comics illi żviluppat fil-Comic Con. Nies bħal Fabio Aġus, Chris Muscat, Chris Gallia, u dawn kienu speċi għadhom sal-lum irnexxielhom ipoġġu l-mappa fuq id-dinja tal-comics, iġibu ħafna artisti barranin, iħeġġu artisti Maltin, żgħażagħ illi qegħdin attwalment jagħmlu ħafna comics, eċetera, eċetera. Wadri bħalissa il-comic Malti reġa' jaf l-aħjar tiegħu. Naħseb jien l-aktar magħruf għal comic strips tiegħi. Fil-fatt kelli ammont kbir ta' sensiliet fil-ħaddiema żgħażagħ, ħafna minnhom satiriċi, għamilt anke verżjoni Maltija tal-ktieb Animal Farm ta' Orwell, forma ta' comic. Kont adottajt parti mill-gidba ta' Oliver Frigieri bħala comic f'magazin jismu l-Int li kien editjat minn Godfrey Grima. Għas niftakar kemm għamilt aktar, imma naħseb l-iktar illi damet kienet il-One Family li kienet tidher fis-Sunday Times u li damet sejra 16 sena, kull nhar ta' Ħadd. Li kienet attwalment sensiela
li kella set ta' karattri rikorrenti imma li dejjem kon nivvinta karattri skont il-bżonn. U li kienet tikkummenta fuq il-politika u s-soċjetà Maltija. Issa dan l-aħħar meta ġiet il-pandemija xtaqt nimmappja l-pandemija mill-għajn umoristika ta' bniedem jismu Zepp. U qed nippubblika żewġ ħarġiet fil-ġimgħa ta' comic strip fi Times fejn appuntu nħares lejn il-pandemija kemm fil-lockdown, l-ewwel 20 kienu fuq il-lockdown u l-bqija kienu fil-new normal biex ngħidlek sewwa, illi ovvjament qed jiġri f'dan new normal u l-mod kif nirreaġixxu għalih, eċetera, eċetera. Sa issa, sal-moment meta qed nirrekordjaw dan il-programm, penġejt 155 waħda. Issa naraw nittamaw li l-pandemija tispiċċa ma ddumx għaliex qed tispiċċa l-ispirazzjoni. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.